Merħba mill-isbaħ fis-siġġiewi għall-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg li bħalissa ddej bl-impenji tiegħu qabel il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista e kif il-partit qed ilaqqa diversi assemblej reġjonali. Fis-siġġiewi Alex Borg ringrazzja lil kulħadd tal-partiċipazzjoni u l-entużjażmu f'kull attività tal-Partit Nazzjonalista. Dan fil-waqt li insista l-aktar ħaġa li qed tagħtih enerġija biex jibqa' dej huwa l-fatt li l-Partit Nazzjonalista qed ikun proattiv u qed joħroġ bil-proposti fil-waqt li l-Partit Laburista spiċċa reattiv u f'paniku. Għalhekk irridu naħdmu biex ikollna gvern li hu miftuħ u jkun tal-poplu Maltu għawċi kollu, sostna Alex Borg. Waqt din l-Assembleja l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Periċi Kalaxxone ringrazzja lil kull min qed jikkontesta għall-elezzjoni tal-Eżekuttiv fil-waqt li wassal messaġġ biex dawk li ma jiġux eletti jibqgħu jikkontribwixxu fil-Partit Nazzjonalista. Fuq kollox huwa insista li trid tissaħħaħ il-ħidma flimkien biex jinġiebu riżultati pożittivi għall Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Il-laqgħa kienet indirizzata wkoll mill-President tal-Kunsill Ġenerali Mark Antony Sammut u mis-Segretarju Ġenerali Charles Bonello. Matul l-Assembleja issemma wkoll kif il-ħadd se tkun qed issir il-maratona ġbir ta' fondi brisq il-Partit Nazzjonalista. Maratona importanti immens biex il-Partit Nazzjonalista isaħħaħ il-ħidma tiegħu f'kull livell.